journey through history and culture, exploring Malta's rich religious heritage. Each site is a hidden gem with its own story of faith, art, and culture that for centuries shaped the Maltese people. Whether you are interested in history, art, or simply seeking a moment of peace, Church Trails are a unique experience for you. Follow the trail, witness the faith. Fl-isem tal-Missier tal-Iben tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidina Ġesu Kristu l-imħabba t'Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. Miegħek ukoll. Tgħid aħna rasna jibsa. U jien naħseb li kieku kelli hekk narakom u tgħiduli u mela maħniex rasna jibsa. Imma l-kelma tal-profeta Iżajija llum qiegħda tgħidilna ejjew inraddbu rasna. U Ġesu fil-Vanġelu qed jgħidilna oqgħdu attenti, titkaxkrux mal-kurrent. Ejjew b'dawn il-ħsibijiet f'moħħna narfu n-nuqqasijiet tagħna u nitolbu maħfra. Mulej inti taf li l-kurrent tal-ħajja huwa qalil u kiefer, faċli li nbarmu miegħu. Aħfrilna ta' meta ġranna hekk. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Ġesu aħna ma nixtiequx inkunu rasna jibsa. Imma ħafna drabi jidrilna li kif ngħidu aħna u l-aħjar. Aħfrilna meta kollna daqshekk rasna u qalbna qiebsa. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Aħfrilna mulej, meta tkabbarna bina nfusna, ħsibna li bħalna mawx fid-dinja u dejjem għandna raġun. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Eħenna għalina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna, iwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. Fiħnina tiegħek bla tmiem ħares mulej il-Knisja tiegħek u billi l-bniedem jiġġarraf mingħajrek għatih dejjem l-għajnuna tiegħek biex jitbiet minn kull deni u jfittex is-salvazzjoni. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-profeta Iżajija. Issimgħu il-kelma tal-mulej. Intom prinċipijiet ta' Sodoma. Għatu idem għat-tagħlim ta' Alla tagħna. Intom nies ta' Gomorra. Inħasslu u tnatfu. Neħħu il-ħażen ta' jemilkom minn quddiem għajnejkom. Iqfu mill-ħażen. Talmu għamlu t-tajjeb. Fittxu id-dritt, sewwu l-inġustizzi, iddefendu lil-tim, aqbżu għall-armla. Ejjew mela nirraġunaw fl-imkien jgħid il-mulej. Imqar jekk nubietkom ikunu ħomor bħall-iskallat, isiru bojot bħas-silġ. Imqar jekk ikunu ħomor
bħal kremżi, isiru bojot bħas-suf. Jekk intom tridu u tobdu, intom tiklu il-ġid tal-art. Iżda jekk tgħidu le u twebsu raskom, ix-xabla tikilkom għax form il-mulej tkellem. Il-kelma tal-mulej. Inroddu ħajr lil Alla. Lil min jimxi bis-sewwa nurih is-salvazzjoni ta' Alla. Il-min jimxi bis-sewwa nurih is-salvazzjoni ta' Alla. Ma nċaffrekx fis-sagrifiċċji tiegħek. Il-vittmi tiegħek maħruqa huma dejjem qudiemi. Ma neħtieġ ebda oġol minn tiegħek jew gidjien mill-imrieħel tiegħek. Flimkien, lil min jimxi bis-sewwa nurih is-salvazzjoni ta' Alla. Kif titkellem fuq il-kmandamenti tiegħi u żżomm fuq xuftejk il-patt tiegħi. Int li tobgħod it-twiddib u tixħed kliemi wara darek, flimkien, Il-min jimxi bis-sewwa nurih is-salvazzjoni ta' Alla. Dan int għamilt u jien bqajt sieket. Forsi ħsibt li jiena bħalek. Issa se nċanfrek u dan kollu inqiegħed quddiemek. Min irod li s-sagrifiċċju ta' ratti l-ħajr, dan isebbaħni. Lil min jimxi bis-sewwa nurih is-salvazzjoni ta' Alla. Flimkien, Il-min jimxi bis-sewwa nurih is-salvazzjoni ta' Alla. Beddu minnkom il-ħtijiet kollha li waqqaftu fihom, jgħid il-mulej, u ġeddu qalbkom u ruħkom. Il-mulej magħkom. Miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelu skont San Mattew. Glorja lilek, mulej. F'dak iż-żmien Ġesu kellem lin-nies u lid-dixxipli tiegħu u qalilhom fuq il-katedra ta' Mosè għadu l-kittiba u l-Fariżej. Mela kull ma jgħidulkom huma għamluh u ħarsuh. Iżda tagħmlux kif jagħmlu huma. Għax huma kliem biss għandhom imma fatti xejn. Huma jorbtu qatet kbar u tqal u jabbuhom fuq spallejn ħadd ieħor, waqt li huma stess anqas b'sebaħħhom wieħed ma jridu jħarkuhom. Kull ma jagħmlu għal għajnejn in-nies. Għalhekk ikabru l-filatterji u jtawlu l-ġbiemen tagħhom. Iħobbu l-postijiet ewlenin fl-imwejjed u s-siġġijiet ta' quddiem fis-sinagogi u jixtiequ min isellmilhom fil-pjazzezz u li n-nies isejħulhom Rabbi. Imma intom tħallux min isejħilkom Rabbi għax li mgħallem tagħkom wieħed hu u intom il-koll aħwa. U sejħu lil ħadd missierkom fuq dil-art għax il-missier tagħkom wieħed hu, dak li hu fis-smawiet. Hekk ukoll tħallux min isejħilkom mexxejja għax il-mexxej tagħkom wieħed hu, il-Messija. Il-kbir fostkom għandu jkun il-qaddej tagħkom. Min jitolla jitbaxxa u min jitbaxxa jitolla. Il-kelma tal-mulej. It-tifħil lilek Kristu. Niftakar meta kont bdejt nitgħallem biex insuq il-karozza u mbagħad għaddejt mit-test tal-karozza u ħadt il-liċenzja, l-aħħar kelma li qal l-instructor kienet din. Fidejk għandek arma, tieħux konfidenza
Għax jekk ma toqgħodx attent, tiġri bik. U dak il-ħin jisni mhux ma tajġ każ imma ta' fint. Issa laqwa li kon ġibt il-liċenzja. Imma ekku kemm kellu raġun. U nsejt ngħidilkom li din il-kelma l-instructor kien qalli din ngħidha lil kulħadd. Imma xorta jkun hawn l-inċidenti fit-toroq. Għax hekk jiġri. Aħna nieħdu l-konfidenza. F'kelma waħda nimbarmu mal-kurrent. U faċli nieħdu lil xulxin bħal ħaġa ta' xejn għax issa drajt. L-Ingliż jgħidu nieħdu l-xulxin for granted. U nieħdu s-sitwazzjoni for granted bħal kieku ta' xejn. U allura iġri u suq, jiġri x'jiġri. Fl-ewwel qari l-profeta Iżajija lin-nies ta' Sodoma u Gomorra qiegħed jgħidilhom dan ġralkom intom. Imbramtu mal-kurrent, insejtu l-valuri tagħkom, insejtu l-prinċipji, insejtu minn intom, insejtu minn fejn bdejtu, insejtu li intom il-poplu tal-Alla, warrabtu lill-Alla. Ara x'ġaralkom issa. Nies ta' Gomorra, nies ta' Sodoma, inħasslu u tnatfu, neħħu l-ħażen ta' jamilkom minn quddiem għajnejja, iqfu mill-ħażen. Talmu għamlu t-tajjeb, fitxu dritt, sewwu l-inġustizzji, iddefendu lil-tim, aqbżu għall-armla. Profeta Iżajja ifakkarhom li huma mbarmu mal-kurrent. U allura insew tassew li jżommu l-brejkijiet. Insew li qabdu l-speed, ir-rotta n-niżla u issa kien diffiċli għalihom li jieqfu. Mal-profeta jerġa' jgħidilhom ejjew mela nirraġunaw flimkien jgħid il-mulej. Madura qed jgħidilhom il-mulej jerġa' jagħtikom żmien ċans ieħor u se jirraġuna magħkom. Ħajjgħidilkom kif tieqfu, kif terġgħu idduru lejh. Imqar jekk tnubietkom ikunu ħomor bħall-iskarlatt isiru bojot bħas-silġ. Imqar jekk ikunu ħomor bħal kremżi isiru bojot bħas-suf. Jekk intom tridu u tobdu, intom tieklu l-ġid tal-art. Imma hemm kundizzjoni. Jekk tridu u tobdu. U allura importanti li nieqfu, naħsbu, nirriflettu u ngħidulu mulej rridu nieqfu u nerġgħu nduru lejk. Anke Ġesu fil-Vanġelu llum jitkellem man-nies ta' madwar jgħidilhom qed taraw dawk il-iskribi l-Fariżej, dawk jgħallmu tajjeb ta' u għamlu dak li jgħidulkom, ma tagħmlux bħalhom. Għax huma ħadu l-ħajja for granted, huma ħadu l-ittra tal-kelma, mhux dak li jrid l-ispirtu ta' Alla. Huma ma waqfux jirriflettu, ħallew ruħhom jimxu mal-kurrent. U allura la timxi mal-kurrent, imbagħad kif tgħid il-karozza taqbad l-ispid u ma tieqafx. U mek ġralhom. U Ġesu qed jgħidilhom iqfu. Imma intom qed jgħidilhom Ġesu, tħallux min isejħilkom Rabbi, tħallux raskom tikbrilkom, taħsbux li intom l-iktar orrif, iqfu. Għax li mallemtakom wieħed u intom il-koll aħwa. U sejħu lil ħadd missierkom fuq dil-art din kbira. Ġifri tagħmlu lil ħadd li huwa dak li jista' għax int missier allura tippossedi. Dawk uliedi, dawk tiegħi, dak it-tifel tiegħi, mhux hekk nirraġunaw. Imma aħna ħadd huwa missierna fuq dil-art biex jippossedina u ma jħallix il-kelma talla tidħol f'qalbna.
Dal li tjgħid Ġesu b'din il-kelma, tħallu l-ħadd missierkom u tagħmlu l-ħadd missierkom fuq dil-art. Għax il-missier tagħkom wieħed hu dak li hu fis-smawiet. Hekk ukoll tħallux min sejħilkom mexxejja. X'il-mexxej ukoll tista' tikbirlu rasu, inti tagħmel kif ngħidlek jien. X'il-mexxej tagħkom wieħed hu il-Messija. U x'jallimna l-Messija? Għaliex aħna nistgħu norbtu qalbna miegħu u mhux ma' dawn in-nies ta' din id-dinja. Għax il-kbir fostkom ikun il-qaddej tagħkom, min jitolla jitbaxxa u min jitbaxxa jitolla. Ngħiduha kif inhi. Min jgħallimna hekk fil-ħajja? Mhux kulħadd jgħidilna itla l-fuq, tħallix min jagħmilek il-bżieq fuq imnieħrek, ma tarax. Imma Ġesu jgħallimna min jitbaxxa, min jitolla jitbaxxa, min jitbaxxa jitolla. Inkunu għaddejja ta' xulxin. Hekk ma nintilfux fil-mixja tal-ħajja. Ejja issa li ħallejna u smajna din il-kelma talla tidħol f'qalbna, fuq din l-istess kelma talla mħeġġin minna nofru t-talb u x-xewqat tagħna. Għall-Knisja mulej, għalli verament tkun ġbija tal-qaddejja fid-dinja tal-lum, qaddejja li twassal il-verità tiegħek u tiegħek biss. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għal-mexxejja tal-ġnus u għad-dinja kollha biex nifhmu li min jitkabbar jitbaxxa, min jitbaxxa jitolla u li tassew fid-dinja biex isseħħ il-ġustizzja, il-paċi, irridu nkunu għaddejja ta' xulxin. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għal kull min huwa għaddej minn mumenti diffiċli fil-mart. Bħalissa niftakru fil-qdusija tiegħu il-Papa u tant nies oħra. Ejjew mulej aħna npoġġu l-dawn in-nies kollha fih danek għax inti l-missier li tieħu ħsiebhom. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għall-eżiż tagħna mejtin li nemmnu li fil-ħajja ppruvaw kemm setgħu biex ikunu għaddejja u hekk issa jaslu li jgawduk fl-eternità. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għalina l-koll mulej biex fil-mixja tal-ħajja ma nħallux rasna tikbrilna imma nkunu verament b'umiltà sħiħa ngħixu l-kelma tiegħek. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Mulej Alla tagħna ilqa' dan it-talb li bħeġġa u ħrara qegħdin impoġġu quddiemek aħna li nixtiequ ngħixu din il-virtù tal-umiltà imdawlin mill-kelma tiegħek. Int li tgħix bis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen.
Nitolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tagħna ikun joġob il-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa l-mulej minn idejk, is-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu, aħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Taffi mulej il-korla tiegħek għalina u qaddisna b'dawn il-misteri biex nimfatmu mid-drawwiet il-ħżina tagħna u niksbu d-doni tas-sema bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. Miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l fuq Nerfawhom lejn il-mulej. u niżu ħajr il-mulej Alla tagħna. Ek sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej, Missier Qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġid għas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr. Inti għas-saħħa ta' wliedek u għat-tiġdid u s-safa ta' ruħhom għażiltilhom żmien fis-sena biex fih ifittxu jinħallu minn kull ġibda ħażina u jinqdew bil-ġid li jgħaddi hekk li iżjed jintrabtu ma' dak li jibqa' għal dejjem. Għalhekk mal-qaddisin u l-anġli kollha infaħruk u ntennulek bla għeda. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewit u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-oli ta' smewit, imbirek minn ġej f'isem il-mulej. Osanna fil-oli ta' smewit. Qaddis tas-sewint mulej intlajn ta' kull qdusija, qaddes għalhekk nitolbuk daw l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien ser jingħata biex minn rajħ ibati ħal ħobs rat il-ħajr qasam taħ lid-dixxipli tiegħu u qal: ħudu kulu l-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Hekk ukoll wara li klaħa l-kalċi reġa' rat il-ħajr taħ lid-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u jxorbu minnu il-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi tagħna. Salvana intu salvatur tad-dinja, bis-salib u l-qawmin tiegħek inti fdejtna. Għalhekk aħna u nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rroddulek ħajr għax oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokontana nitolbu l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed, lilna li nieħdu sem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek mxerda mad-dinja kollha, wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, l-Isqof Joe li qed jgħinu mal-Ministri u l-poplu tiegħek kollu. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmin l-eżiż tagħna. Ftakar fil-mejtin kollha, daħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, wagħti lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni mqazza l-Omtalla Marija, ir-raġel tagħha San Ġusepp, l-Apostli, San Ġorġ Preka, il-Bejati Maltin u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja
għal dejjem ta' dejjem. Amen. Nitolbu kif għallimna Ġesu u nsejħu lill-Alla għaxu missierna l-koll. Missierna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħniena tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija s-saltna il-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li jett l-apostli tiegħek. Nħallilkom islim, natikom islim tiegħi, ħares lejn dnubietna. Iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slim u l-għaqda li jint trid fiha, inti li tgħix bis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Miegħek ukoll. Inselmu u nagħtu l-paċi xulxin. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu l-ħaruf talla, danu li neħħi d-nubiet tad-dinja, ħenjina aħna li mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi iżda għid kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Flimkien ngħidu it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik, u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbuk mulej biex l-ikel li ħadna mill-mejda mqazza qawwina ħalli ngħixu ħajja aktar tajba u jagħtina dejjem l-għajnuna tal-ħniena tiegħek bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkin Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Ngħixu dejjem fl-imħabba u l-paċi ta' Kristu. Inroddu ħajl lill-Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem tal-quddiesa tal-lum. It-talba ta' Rużarju tistgħu ssegwuha online fuq knisja.mt u Newsbook Malta.
jew fuq il-paġna ta' Facebook u YouTube tal-Arċidjoċesi ta' Malta. Infakkarkom li kull min jixtieq jgħin li l-Arċidjoċesi ta' Malta tkompli ħidmietha bix-xandir tal-Qudies jista' jagħti donazzjoni online jew permezz ta' ċekk indirizzat lil Arċidjoċesi ta' Malta u iktbulna li d-donazzjoni tagħkom hija għal dan il-għan. Aktar dettalji jinsabu fuq knisja.mt/donazzjonijiet. Fondazzjoni SEF hija fondazzjoni fiħdan il-Knisja Maltija li toffri servizzi kemm ta' prevenzjoni u kura fil-komunità lil familji, servizzi residenzjali għat-tfal, servizz ta' residenza għan-nisa li jkunu qegħdin ħirġin minn sitwazzjonijiet ta' violenza flimkien ma' tfal tagħhom u anke servizz ta' aftercare biex imbagħad ngħinuhom kemm lin-nisa u kemm it-tfal jiġu reintegrati fis-soċjetà. Nedejna il-brand ta' Fondazzjoni SEF, brand ġdida illi turi image ġdid però bl-istess passjoni u mħabba lejn is-servizzi tagħna. Ħassejna l-bżonn illi permezz ta' dan l-image il-ġdid nwaslu verament lin-nies illi huma viċin tagħna u dawk li se jarawna il-valuri tagħna. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben tal-Ispiritu Santu. Amen. Alla tagħna sma' talb tagħna ħlesejna u jaqaf magħna. Glorja l-Missieru l-Iben u l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem ammen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik isma' talb tagħna, dak li twilet għalina rid ikun ibnek bħalna. O Ġesu aħfrinna dnubitna, ħarisna min-nar tal-infern, kull ġenna l-erbieħ kollha u wejn dawk l-aktar li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. L-ewwel misteru minn tal-dbatija. Meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu għamel l-orazzjoni fl-ort u għereq l-araq tad-demm. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek jekk li titint kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna dnubietna bħalma nafru lil-minu ħatija għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni għamli. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkint fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Mmalla tlob għalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkint fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Mmalla tlob għalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkint fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Mmalla tlob għalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkint fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Mmalla tlob għalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkint fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Mmalla tlob għalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkint fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Mmalla tlob għalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkint fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Mmalla tlob għalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkint fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Mmalla tlob għalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkint fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Mmalla tlob għalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkint fost in-nisa
Mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja l-Missir u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti jomna, għalik ismat tal-btana, dak li twilet għalina rrid ikun ibnek bħalna. O Ġesu aħfrinna dnubitna, ħarisna minn nar tal-infern, ħulġenna l-erwieħ kollha u għejn dawk l-aktar li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. It-tieni misteru tad-dbatija, meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu kien inkurunat bil-kuruna tax-xewk. Skużawni, marbut mal-kolonna u flagellat. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, jekulli titint kif fis-semek da fl-art. Ħobsa ta' kuljum matina l-lum, aħfrinna dnubitna, bħalma nafru l-minu ħati għalina. La daħannix fit-tiġrib, izdeħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirkint fost il-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirkint fost il-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirkint fost il-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirkint fost il-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirkint fost il-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirkint fost il-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirkint fost il-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirkint fost il-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirkint fost il-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirkint fost il-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Glorja l-Missir u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti jomna, għalik ismat tal-btana, dak li twilet għalina rrid ikun ibnek bħalna. O Ġesu aħfrinna dnubitna, ħarisna minn nar tal-infern, ħulġenna l-erwieħ kollha wejn dawk l-aktar li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. It-tielet misteru tad-dbatija. Meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu kien inkurunat bil-kuruna tax-xewk. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikulli titint kif fis-semek da fl-art. Ħobsa ta' kuljum matina l-lum, aħfrinna dnubitna, bħalma nafru l-minu ħati għalina. La daħannix fit-tiġrib, izdeħlisna mid-deni. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirkint fost il-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirkint fost il-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirkint fost il-nisa, u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirkint fost il-nisa,
Mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Mmalla tlopalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt Slima tagħna. lik Amen. Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Mmalla tlopalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Amen. Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Mmalla tlopalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima Amen. lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Mmalla tlopalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Mmalla tlopalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Mmalla tlopalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Mmalla tlopalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja l-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti jomna, għalik isma talb tagħna dak li twilet għalina, rrid ikun ibnek bħalna. O Ġesu aħfrinna dnubitna, ħarisna min-nar tal-infern, ħul ġenna l-erbeħ kollha, wejn dawk l-aktar li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Ir-raba' misteru tad-dbatija, meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu kien mobb bis-salib mingħand Pilatu sal-Kalvarju. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, jekk li titint kif fis-semek da fl-art. Ħobża dak il-jum għatina llum aħfrinna dnubidna, bħalma nafru lil minnu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Mmalla tlopalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt Slima tagħna. lik Amen. Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Mmalla tlopalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima Amen. lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Mmalla tlopalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Mmalla tlopalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima Amen. lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Mmalla tlopalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Mmalla tlopalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima Amen. lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Mmalla tlopalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima Amen. lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Mmalla tlopalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima Amen. lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Mmalla tlopalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Mmalla tlopalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja l-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti jomna, għalik isma talb tagħna dak li twilet għalina, rrid ikun ibnek bħalna. O Ġesu aħfrinna dnubitna, ħarisna min-nar tal-infern, ħul ġenna l-erbeħ kollha u għejn dawk l-aktar li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Il-ħames u l-aħħar misteru tad-dbatija, meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu
kien mislub fuq is-salib u wara 3 sigħat ta' agonija miet għalina u għal dnubietna. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun tint kif fis-semek da fl-art. Ħobza ta' kuljum atina llum aħfirna dnubietna, bħalma nafru lil minu ħatija għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna Slima Amen. lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna Slima Amen. lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna Slima Amen. lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna Slima Amen. lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna Slima Amen. lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna Gloria Amen. l-Missier u l-Iben u l-Spiritu Sant. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem Amen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik isma tal-tana dak li twilet għalina, rrit ikun ibnek bħalna. O Ġesu aħfrinna dnubietna, ħarisna minn nar tal-infern, kull ġenna l-erbeħ kollha wejn dawk l-aktar li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Slima lik Sultana, om tal-ħnina, ħajja ħlewwa u tamatana. Slima lik lilek ngħidu, għaliex aħna t-turufnati u li teva, lilek nitniedu aħna li nibku nolfqu f'dan il-bit ta' dmuħ, ejja mela avukata tagħna. Dawar lejna dawk il-għajnejn tiegħek u tal-ħnina, urina wara dan it-trufnament lil Ġesu, frott imbirek tal-ġuf tiegħek, o ħanina, o pija, o ħelwa, o verġni Marija. Skont il-fema tal-Papa u l-bżonnijiet tiegħu, sirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek ikulli tint kif fis-semek da fl-art. Ħobza ta' kuljum atina llum aħfirna dnubietna, bħalma nafru lil minu ħatija għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna Gloria Amen. l-Missier u l-Iben u l-Spiritu Santu. Kif mill-bidu issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem Amen. Niftakru fl-erwieħ tagħna, għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-daw ta' dejjem jiddililhom. Jistrieħu fis-slim. Amen. Għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-daw ta' dejjem jiddililhom. Jistrieħu fis-slim. Amen. Għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-daw ta' dejjem jiddililhom. Jistrieħu fis-slim. Amen.
مولاي حنينا مولاي حنينا كريستو حنينا كريستو حنينا مولاي حنينا مولاي حنينا كريستو اسمعنا كريستو اسمعنا كريستو القتل بتاعنا كريستو القتل بتاعنا نسير اترنالا هنا لينا ابن الله اللي في بداية الدنيا هنا لينا سبيرتو سانتو الله هنا لينا ترينيتا قديسة الله ويخد هنا لينا مقدسة ماريا اطلب علينا مقدسة أم الله اطلب مقدسة علينا الشابة تشبه بيت اطلب علينا أم تا كريستو اطلب علينا أم الكنيسيا اطلب علينا أم تا الحنينة اطلب أم علينا تا الجراتسيا تالا اطلب علينا أم مشبة اطلب علينا أم التامة اطلب علينا أم لزيت صافية اطلب علينا أم لزيت نظيفة اطلب علينا أم مشبة اطلب أم علينا لتسخق كل محبة اطلب علينا أم تلاجب اطلب أم علينا تالبرير الطيب اطلب علينا أم تمين خلقنا اطلب علينا أم تمين فدينا اطلب علينا شبة كله كائل اطلب علينا شبة لتسخق كل قيمة اطلب علينا شبة لتسخق كل فخرية اطلب علينا شبة كله كستا اطلب علينا شبة كله خنينة اطلب علينا شبة دايم مربوطة ملا اطلب علينا مرة تالقدسية اطلب علينا ترون تالعرف اطلب علينا بدو تالفرختانا اطلب علينا أمارة تالسبيرتو سانتو اطلب علينا أمارة كل جراتسيا اطلب علينا أمارة كل طيبة اطلب علينا وردة ميستيكا اطلب علينا توري دافيد اطلب علينا توري لافوريو اطلب علينا دار الدب اطلب علينا أركة تلاقدا اطلب علينا بيب السما اطلب علينا كوبة فيلودو اطلب علينا صخة المردة اطلب علينا كان المتنبين اطلب علينا فرج المنكتين اطلب علينا فرج الميجرانتي اطلب علينا عينونة الإنسارة اطلب علينا سلطانة الأنجلي اطلب علينا سلطانة البطريركي اطلب علينا سلطانة البروفيتي اطلب علينا سلطانة الأبوستلي اطلب علينا سلطانة المرتري اطلب علينا سلطانة الكونفسوري اطلب علينا سلطانة الفيرجيني اطلب علينا سلطانة القديسين كلها اطلب علينا سلطانة منسلة من عائلة والتبع اطلب علينا سلطانة متلة في السماء اطلب علينا سلطانة روزاريو مقدس اطلب علينا سلطانة الفاميليا اطلب علينا سلطانة الباتشي اطلب علينا حرف تالا اللي تنخد نبيت الدنيا أغفرنا نطلبوك مولاي حرف تالا اللي تنخد نبيت الدنيا اسمعنا نطلبوك مولاي حرف تالا اللي تنخد نبيت الدنيا هنا لينا طلب علينا قديسة أم الله بش يكون يستحقنا دك لوادنا كريستو قتلنا قدياتيك مولاي الله نطلبوك لنجود دايم الصخة في الروح وفي الجسم وبالانترجسيون المقدسة وغلوريوزا ماريا دايم فيرجني نكونوا محلوسين متضيق تايسة ونجودوا لنا تدايم بكريستو سيدنا آمين سميك الأركانجلو وادخل علينا في التأبيدة تانا كن انت لينونة تانا كونترا الخزن والتنصيص الشيطان ارزنوا ولا نطلبوك بالحرقة انت لقوة في وسط طية السما ادفع بالقوة تالا في الإخت الانفرن الشيطان والسبيرت غزينا الأخرى ليتجروا في الدنيا عالتلفين تالرويخ آمين سلم عليك خريصة الفداي وروسة الفرجن ماريا ليلة كلا فدالك اللي ابنه فيك ماريا قادت الفدوتشيا تخا ميا كريستو تروم بقدر راجل أدولت ومقدس جوزيبي كن بالسر علينا وقال ومشينا في الطريق تالخية قال عنا الجراتسيا الحنينة والكوراتش وحرسنا من كل داني آمين سان جوزيب اطلب علينا سان باستيان مارتري اطلب علينا سان توروكو اطلب علينا سان باول مسيرنا اطلب علينا سان بوبليو اطلب علينا سان جورج بريكا اطلب علينا بياتو ناتسيو فالسون اطلب علينا بياتا أديوداتا بيزاني اطلب علينا انتم قديسين بروتتوري تانا اطلبوا لله علينا
U Alla li f'dan is-sagrament tal-aġeb ħallejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek. Hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek. Int li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbierek Alla, imbierek l-isem imqaddes tiegħu, imbierek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbierek l-isem ta' Ġesu, imbierek l-qalb qaddisa tiegħu, imbierek id-dem għażiż tiegħu, imbierek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-Artal, imbierek l-Ispiritu Santu Paraklitu, imbierek l-kbirhom Talla Marija Santissima, imbierek l-imqazza u immakulata konċezzjoni tagħha, imbierek it-tlog glorjus tagħha fis-sema, imbierek l-isem ta' Marija Verġni Uom, imbierek San Giusepp Arus Kastissimo tagħha, imbierek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.